Disa zaza, żewġ djak nidjoċesani u seba religjuzi, ġew ordinati bħala saċerdoti waqt il-qudisa tal-ordinazzjoni presbiterali li ġiet iċċelebrata mill-Arċisqof Charles Scicluna fil-Konkatedral ta' San Juan il-Belt Valletta. Wara snin twal fin-novizzjat ma' diversi komunitajiet religjuzi madwar Malta. Dawn id-disa zaza, Ellen Joseph Adami, Jetro Bajada, Anton D'Amato, Bernard Mikallef, Kenneth Mikallef, Kurt Mizzi, Elmar Paċ, Giovanni Tabone, kif ukoll Alex Zamit, huma naqdu fis-sagrament tal-Ordni Sagri waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-ordinazzjoni presbiterali. Din il-qudiesa li għalija kien hemm attendenza numeruża mill-familji u l-qraba ta' dawn iż-żgħażagħ, kellha mumenti uniċi li mhux ta' wieħed jesperjenzhom f'ċelebrazzjonijiet oħra. Dan hekk kif qabellhom għalija dawn iż-żgħażagħ ġew majta wieħed wieħed, u l-kol kemm huma listnu l-kliem hawn jien, fejn ftit tal-ħin wara spikka l-mument tat-ċabċib tal-folla preżenti. Waqt l-omelija tal-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna sar appell lil dawn iż-żgħażagħ sabiex jimxu fid-dawl tal-mulej li bħala rajju sit tagħhom ser inaddafhom minn kull dnub. Imxu fid-dawl kif inhu fid-dawl huwa stess. Għax jekk nagħmlu hekk jekk nimxu fid-dawl aħna nissieħbu fl-imkien. Qoddem ta' Ġesu Kristu inaddafna minn kull dnub. L-Arċisqof Scicluna qal li dawn iż-żgħażagħ ġew magħżula mill-mulej sabiex iħabbru l-aħbar tiegħu madwar id-dinja kollha. Huwa flimkien ma' dawk kollha preżenti talab għal aktar vokazzjonijiet fil-Knisja kif ukoll is-sagrament taż-żwieġ. Hekk kif ikliem l-Arċisqof huwa permezz tas-sagrament taż-żwieġ li huwa wieħed nobli l-Ordni Sagri jista' jkompli jikber, għalhekk wieħed għandu jiċċelebrah b'ferħ kbir. Ftit tal-ħin wara dawn iż-żgħażagħ imtgħeddew mal-art, f'mument li jissimbolizza lil dawn iż-żgħażagħ li qed jagħtu ħajjithom għal Alla fl-istat li minnu l-bniedem inħalaq. Dan hekk kif trab konna u trab se nerġgħu insiru. U l-istess dawn iż-żgħażagħ li ġew ordnati fis-saċerdozju b'ġisimhom huwa l-għodda ta' Kristu. Mument uniku ieħor f'din il-qudisa kien il-ħasil tal-idejn, fejn dawn iż-żgħażagħ kienu qegħdin jitnatfu minn kwalunkwe dnub, ħalli b'hekk huma jkunu jistgħu jimxu fuq il-passi ta' Kristu Ġesu.